bħala soċjetà aħna insewdu qalbna meta il-vjolenza tirbaħ fuq ċittadin mingħajr difiża. Li jkun min ikun, tkun min tkun. Għalina hija disfatta. Għaliex nifmaġina li l-armata tieħu iżjed tmurru salva bniedem milli tara crime scene fejn l-esplosiv qatta biċċiet mara innoċenti. Hekk tenna l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna fl-omelija tiegħu quddiem knisja mimlija soldati waqt il-quddiesa li fakret jum il-Forzi Armati ta' Malta fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Dakinhar kienu hemm iżda ma setgħu jagħmlu xejn li fjaraw x'ġara huwa awgura li kull soldat ikun strument ta' ġustizzja bla ma jħares lejn uċuħ u mingħajr biża'. Fl-istess ħin Scicluna qal li hija xi ħaġa sabiħa l-kooperazzjoni reċiproka bejn is-soċjetà ċivili u l-armata li toħloq narrattiva pożittiva bħalma ġara fl-operazzjoni ta' salvataġġ meta ġew salvati żewġ żgħażagħ minħal il-mewt mal-irdumijiet qrib miġra l-ferħa. Madankollu hija diffiċli għas-soldat li jkollu jiġbor itzma mejta mill-baħar f'operazzjoni ta' salvataġġ. L-Arċisqof tħajl lill-forzi tal-ordni bħala uliet id-dawl li jkollhom jisfidaw l-ambjent ta' madwarhom mimli ħażen. Huwa aċċenna li l-ġlieda tal-forzi tal-ordni mhijiex kontra d-demm u l-laħam iżda kontra l-qawwa ta' dlamijiet f'pajjiżna. Jeħtieġ li jkollna armata attrezzata tajjeb bl-armatura tal-prinċipji etiċi. Il-poplu jeħtieġ ikollu il-protezzjoni tal-Forzi Armati u għadd medda. Qabel il-quddiesa bdiet parata mill-banda u l-Gwardja tal-Unur tal-Forzi Armati ta' Malta minn Triq ir-Repubblika li intemmet bl-ispezzjoni tal-Gwardja mill-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca.